L-ex Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri waqqa libell li kien fetaħ kontra l-ġurnal The Malta Independent. Dan wara li kienet ġiet ippubblikata storja dwar allegat pagament ta' 750,000 euro li ġie trasferit lejn kumpanija tiegħu fil-British Virgin Islands. L-istorja tirrimarka wkoll kif dan l-allegat trasferiment ta' flus kien seħħ fl-2014 fl-istess sena li l-kumpanija tiegħu f'Malta kienet iddikjarat telf ta' aktar minn 400,000 euro. Fil-bidu ta' Diċembru Keith Schembri naqas milli jidher quddiem il-qorti propju dwar dan il-każ ta' libell li fetaħ huwa stess. Dan fl-qel ta' skandlu wara ieħor li bdew ħirġin dwar il-Gvern Laburista u b'Keith Schembri fiċ-ċentru ta' investigazzjoni dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Wara dan l-episodju l-avukat tiegħu Andrew Xiberras kien irrinunzja milli jibqa' jiddefendi lil Keith Schembri b'dan tal-aħħar jiffirma biex iwaqqa' l-libell bla ebda riserva. Keith Schembri għadu sa' issa investigat b'akkużi ta' qtil u tbabiż ta' evidenza. Minkejja dan huwa tħalla l-aktar minn darba jħalli l-pajjiż bl-aħħar żjara tiegħu tkun ftit tal-jimilu fit-Tunezija flimkien ma' Neville Gaffa.